ħabret il-mewt tal-eks Ministru tal-Ġustizzja Brincat, persuna li għal snin twal kien attiv ferm fil-Partit Laburista u fil-Parlament Malti. Brincat kien ġie elett l-ewwel darba fil-Parlament fil-1971 u baqa' jikseb il-fiduċja tal-Kostitwenti għal 5 elezzjonijiet konsekuttivi, imbagħad kien reġa' ġie elett fl-2003. Magħruf sewwa l-prinċipji soċjalisti tiegħu Brincat għatta kważi ħajtu kollha jaħdem fil-qorti sa dawn l-aħħar ġimgħat. Kien anke jagħti kontribut fil-midja tal-Partit Laburista permezz ta' programmi fuq ir-radju. Mal-mewt tiegħu spikkaw il-messaġġi ta' kondoljanzi kemm il-Prim Ministru kif ukoll mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard li faħħar id-determinazzjoni li dejjem wera u s-sens ta' servizz. Fis-sożija tiegħu Brincat kien studja l-Latin, il-filosofija u l-Ingliż filwaqt li għamel perjodu jaħdem bħala alliem qabel daħal għal kors tal-liġi. Brincat serva bħala deputy leader tal-Partit Laburista fil-fatt meta kien elett l-ewwel darba u kien l-ewwel persuna li qatt tokkupa l-kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit. Fl-1998 Brincat kien elett f'din il-kariga wara r-riżenja ta' George Bela, snin li raw li Brincat jaħdem spalla ma' spalla ma' Alfred Sant. Riċentament l-avukat Brincat baqa' attiv ferm anke bil-kitbiet tiegħu l-aktar meta kritika l-mosta tal-gvern li jrid idaħħal l-abort. L-ex deputy leader Laburista kien ferm voċiferu dwar it-tmexxija preżenti, tant illi s-sajf li għadda insista b'saħħa li Roberta Bela kellu jieħu vot ta' fiduċja. Brincat kellu 80 sena u kien missier ta' żewġ titfal.